Issa sa nitkellem u nuri kif ir-riforma affettwat kif tiġi kalkulata d-dħul tal-pensjoni tiegħek. U kif għamilt fl-eżempju l-oħrajn sa nifoka fuq dawk il-żewġ cohorts tal-popolazzjoni dik li hija bejn il-52 u 1961 u dik li twildet minn 1962 il-qudiem. Jekk nuħdu l-ewwel cohort li huwa il-1961 sa 1952, qabel ma saret ir-riforma, il-kalkolazzjoni tal-pensjoni tiegħu jew tagħha kienet l-aħjar 3 snin bħala dħul, ġifieri bħala dħul li jfisser dak il-kontribuzzjoni li inti ħallas fuqha, konsekwettivi mill-aħħar 10. Okay? The best 3 consecutive years out of the last 10. Debet nitkellem għal min kien impjegat. Issa dina ukoll għal dal-cohort bidlet mod inkrementali għal dawk li twildu bejn il-52 u l-55 li saret l-aħjar 3 konsekwattivi minn l-aħħar 11 il-sena, dawk li twildu bejn il-55 u l-58 dik saret l-aħjar 3 konsekwattivi mill-aħħar 12 il-sena u dawk li twildu bejn il-59 u l-61 di saret l-aħjar 3 konsekwattivi minn l-aħħar 13 sena. Okay? B'mod inkrementali gradwat, dejjem biex ngħidlek isir iżjed robust, iżjed ma tersaq lejn il-cohort tal-1962. Issa dawk li twildu fil-1962, il-kalkolazzjoni hija bbażata fuq tkun li tkun l-aħjar 10 snin minn 40 sena. Dan kien ibbażat fuq żewġ affarijiet, waħda għandek deflazzjoni meta tipparagunah allura sa tbaxxi ftit iżjed il-pensjoni, id-dħul tal-pensjoni meta tipparagunah mal-cohorts li twildu bejn il-61 u l-52, però kien ibbażat ukoll fuq il-prinċipju li il-prinċipju tal-aħħar 3 snin konsekwattivi mill-aħħar 10 kien ibbażat fuq soċjetà li il-probabilità kienet li iżjed minti qed teqreb lejn il-pensjoni iżjed għandek l-aħjar żminijiet ta' ħajtek fejn għandek l-aħjar salarji. Soċjetà kienet bbażata seniority based, anke dak iż-żmien pereżempju kien jaħdem is-servizz pubbliku, is-servizz pubbliku kien li inti bis-seniority tilħaq, allura probabilità inti tista' tilħaq direttur ta' 25 sena, ma se jkollok 55 sena biex tilħaq id-direttur, u għal daqstant is-sistema kienet orjentata għal dik it-tip ta' soċjetà. Meta nħarsu lejn dawk li twildu fil-1962, għandek soċjetà differenti, soċjetà li hija iżjed mobbli, upward mobile, soċjetà fejn timxi ħafna iżjed bil-mertu tiegħek milli bis-seniority, u soċjetà wkoll li neċessarjament l-aħjar 10 snin mhumiex fl-aħħar tal-karriera tiegħek, però jista' jkunu fil-bidu tal-karriera tiegħek. U dan id-disinn kien maħsub li jirrifletti ħafna aħjar in-neċessitajiet tal-persuna hekk kif nimxu il-qudiem meta bniedem daħallek fil-ħajja tax-xogħol fit-2020 u se jirtiralek fit-2060. Sa tajjeb li wieħed jgħid li l-bolla li titħallas, il-kontribuzzjoni li titħallas, dejjem qed nitkellem għal impjegat. Il-kontribuzzjoni ta' 10% li referejt għaliha qabel, kif ukoll il-10% li jħallas min jħaddem dik il-persuna, dik il-10% tinħadem fuq il-paga bażika biss. X'jfisser da? Jekk inti l-pakkett tiegħek biex ngħidu hekk għandek il-paga, mbagħad għandek allowance, mbagħad għandek performance bonus, mbagħad għandek xi transport allowance, dak il-10% ma jinħadimx fuq dak id-dħul kollu, jinħadem biss fuq il-paga. U meta tiġi kalkulata il-kontribuzzjoni tiegħek hija dejjem ikkalkulata fuq il-paga.